Imbagħad għal minn minnkom m'għandux tara ħanurikom bil-lest, ħanibdu naqra l-moviment, ħaninżlu squat, ħanaqbes u nerġa' ninżel squat, naqbes u nerġa' ninżel squat. Min ma jistax jaqbes ħatinżlu squat, ħatitilgħu fuq ponot subajkom. Għaż-żewġ nisa tfajliet li għandna llum, nixtieqkom tużaw is-step ħanlu daqs iktar challenging. Mela squat, naqbżu fuq it-tarġa u ninżlu squat. X'in tkunu lesti dejjem in 3? Ġabdew, tajjeb. Roset, ħaninżlu kemm nistgħu. Niftakru aktar li qed nużaw llum mas-saqaj. Ħanippruvaw ninżlu b'tali mod li l-patata tiġi in line mal-irkopop. Roset. Tajjeb ħafna. All right. In 5, 4, 3, 2, 1. Ħanaqbdu żewġ weights jekk jogħġobkom, ħantellaw siq minnhom fuq it-tarġa, ħanitfgħu is-siq l-oħra wara, ħanam dak li jgħidulhom lunge pulses. Tajjeb, mingħajr ma nħabbtu l-irkoppa mal-art noqogħdu f'din il-pożizzjoni fejn għandi din is-siq li hija 90 degree angle fuq wara qed nipprova ninżel kemm nista' waqt li nżomm idejja bidritt taħt spallejja. Bravi. The lower you can go, the better. Prosit. Jekk nistgħu meli niżlu ekku. Prosit. Tajjeb. And change leg. Ħanibdlu s-sieq. Ħanamlu l-istess moviment. Very good. Dejjem ċest il-barra zaqna soda. Nieħdu nifsijiet komdi. Jekk nistgħu nawġu naqra oħra s-sieq għan. Tajjeb. Prosit tassew. Fejn qed tħoss jaħdem għan? Iva? Tajjeb? U l-patata. Kieku tparla daqsi tħoss anka l-sinek imma. Importanti waqt it-trejn m'għodux inlabalbu ħafna, tajjeb jiena qed nispjega. In 3, 2, 1, all right. Issa biż-żewġ weights ħanamluhom flimkien. Saqajna ħajkunu ftit l-10 u 10, però mhux ħaniftuhom bħal drabi oħrajn li għamilna. Ħajbqgħu l-10 u 10 ċest il-barra, żaqna soda ħaninżlu kemm nistgħu tal mod ħanfakkar li r-koppa tiġi in line mal-ħib u nerġa' nitla' l fuq. Dan il-moviment. Tlaqna. All right. Ħanalqu kemm saqajna jekk jogħġbok għan. Tajjeb għax l-iskop tal-lum mhuwiex li nżommu dik id-distanza. All right, prosit. Eżatt, nistgħu nużaw weight waħda jew tnejn. L-importanti nagħmluh sew. Very good. Eccellenti. In 5, 4, 3, 2, 1, nistgħu npoġġu l-weights mal-art, ħanitilgħu f'kemm jista' jkun qisu lej l-aħħar kwart tat-tarġa, ħanamlu jdejna fuq il-ħibs, ħaniftħu u ħanalqu fuq naħa minnhom għalissa, jekk jogħġobkom. Tlaqna, indimita ħanġibilkom daqsxejn upgrade ta'. Tajjeb wis nistgħu nduru kontra nħarsu lura ħallu nużaw is-siq l-oħra jekk jogħġobkom. Wara di ħanitlobkom tiltu dawn il-bands. Mela hawnhekk ħanżommu ċest il-barra, żaqna soda u ntellaw saqajna kemm nistgħu la ġemba. Proset 5 sekondi. 3, 2, 1. Ħanimsu daw il-bands jekk jogħġobkom right above dini x'in tkunu komdi. Mid-dan nistgħu nibqgħu niċċaqalqu jekk għandkom xi bands bħal daw. Tajjeb. Tistgħu tużawhom ukoll. Ħanagħmlu l-istess moviment ma ħaġew nitilgħu hemmhekk. U di darba biktar challenge ħaniftu ħanalqu. Ftit sekondi kollox isa. All the way out, all the way in. Iktar ma niftħu, aktar aħjar. Bravi. Very good. And change side, ma ġara xejn. Affarijiet li jiġru, naraw li qegħdin fuq l-irkoppa dejjem tinkwita xejn jekk hemm bżonn din is-siq Andrea poġġi aktar hawn ħalli jkollok aktar ġibda 30 sekonda kollox. Prosit. Issa għall-aħħar 15 sekonda li nixtieqkom fejn qegħdin, però tagħmlu saqajkom mal-art waħda minnhom. Tajjeb, dik ta' dik in-naħa, ħaninżlu squat u nerġgħu nitilgħu dritti. L-aħħar ftit. Very good. U mbagħad ġejna tlajna fuq l-istep. Mela squat u fuq l-istep. Squat qed tiżar l-tlieta kollox. 3, 2, 1. Grazzi li kontu magħna.